1999 10 سنين لو يتوقف الميوزيك الأول داربا شولو يمشي البروċess ta' negozjati biex Malta tisiħeb fl-Unjoni Ewropea. Il-mjużek jirnexxielu jiġbor flimkien bosta organizzazzjonijiet b'interessi varji minoqsma differenti tas-soċjetà Maltija. Il-mjużek kien punta referenza tul il-proċess kollu tas-ħubija. 16 April 2003 Malta tiffirma trattat tas-ħubija mal-Unjoni Ewropea. Il-ċentru tal-informazzjoni Malta Unjoni Ewropea, l-MIC, ħadem it-tfid mal-mjużek biex jipprovdi l-informazzjoni relevanti lill-pubbliku tul in-negozjati u qabel ir-referendum. L-ewwel ta' Mejju 2004, Malta tissieħeb fl-Unjoni Ewropea. Fl-Ulju tal-2005 jitwaqqaf il-Forum Malta fl-Ewropa fih dan il-Ministeru tal-Affarijiet Barranin. Jieħu f'idejh ir-rwol li jwassal l-informazzjoni dwar il-politika u l-fondi tal-Unjoni Ewropea. Marzu 2008. Wara elezzjoni ġenerali, il-Prim Ministru jassumi responsabilità għall-informazzjoni dwar temi relatati mal-Unjoni Ewropea u jaħtar segretarju parlamentari responsabbli mill-konsultazzjoni pubblika u informazzjoni fih dan uffiċċju tiegħu. 7 tal-Ulju 2008. Il-Kabinett tal-Ministri iwaqqaf formalment il-Mjużek. Fost oħrajn, il-Mjużek jingħata rwol li jinvolvi s-soċjetà ċivili fit-teħid ta' deċiżjonijiet fl-Unjoni Ewropea. Jiddiskuti l-impatt ta' miżuri ġodda proposti mill-Unjoni. Iżomm dialogu bejn dawk involuti fit-teħid ta' deċiżjonijiet. Ikun proattiv l-inizjattivi ta' politika u leġiżlazzjoni fl-Unjoni Ewropea. Jgħin naqdiet mhux governattivi biex jipparteċipaw fil-programmi tal-Unjoni u biex jakkwistaw il-fondi. Jipprovdi informazzjoni li tinftiehem minn kulħadd dwar il-pożizzjoni li ħadet Malta, kif ukoll fuq id-drittijiet li l-Maltin għandhom bħala ċittadini tal-Unjoni Ewropea u l-programmi u l-opportunitajiet ta' fondi li tista' toffri l-Unjoni Ewropea. Imexxi u jistimula d-dibattitu nazzjonali dwar l-ideali, il-valuri, l-oġġettivi u l-istrateġiji Ewropej. Xogħol li weta il-mjużek tul din is-sena. Tul din is-sena li l-mjużek ilu mwaqqaf ħadem mhux ftit biex jilħaq l-għanijiet tiegħu. Il-mjużek li ħaf idejhu koll il-funzjonijiet li kienu jitwettqu mill-Forum Malta fl-Ewropa, illum għandu tliet funzjonijiet ewlenin. Li jwassal l-informazzjoni, imexxi proċess ta' konsultazzjoni u joffri assistenza teknika fil-mili ta' applikazzjonijiet għal programmi ta' fondi tal-Unjoni Ewropea. Informazzjoni. It-taqsima tal-informazzjoni ir-responsabbli mill-informazzjoni dwar il-politika tal-Unjoni Ewropea u dwar il-programm ta' fondi tal-Unjoni Ewropea, kif ukoll responsabbli biex tqanqal dibattitu nazzjonali dwar dan. Ta' kull jum li din it-taqsima jitlula bosta talbiet tal-informazzjoni fuq diversi temi. Il-biċċa kbira ta' talbiet tal-informazzjoni huma dwar il-fondi, it-tniġġis tal-arja, id-drittijiet fid-dinja tax-xogħol, il-validità tal-passaporti, id-drittijiet ta' Minisifer Blajru, in-negozjati ta' Malta mal-Unjoni Ewropea, it-transpożizzjoni ta' liġijiet differenti, il-ksur ta' regoli tal-Unjoni Ewropea mill-Istati membri, it-taxxa ta' reġistrazzjoni fuq il-karozzi, il-European Health Insurance Card, drittijiet tal-konsumatur, id-dħul ta' Malta fl-Euro u kwistjonijiet relatati mas-sigurtà soċjali fost oħrajn. Sar numru kbir ta' sessjonijiet ta' informazzjoni fuq diversi suġġetti. Uffiċjali tal-mjużek jikkontribwixxu permezz ta' artikli fil-gazzetti u f'magazzins kemm bil-Malti kif ukoll bl-Ingliż. L-uffiċjali jieħdu sehem ukoll regolarment f'bosta programmi fuq it-televiżjoni u fuq ir-radju. Il-Music News li joħroġ kull 15 jagħti informazzjoni dwar dak li jkun għaddej fit-tliet oqsma ta' responsabilità tal-mjużek. Newsletter elettronika Funding for You li toħroġ kull xahar tagħti tarif dwar opportunitajiet ta' fondi tal-Unjoni Ewropea u esperjenzi ta' individwi, kunsilli lokali, kumpaniji u waqdiet li benefikaw minn dawn il-programmi. F'Jannar tal-2009 il-Music ippubblika Edukazzjoni u Taħriġ. It-tieni minn sensiela ta' pubblikazzjonijiet fis-sensiela l-Unjoni Ewropea għalija. Konsultazzjoni.
Bla dubju, ir-rwol oriġinali tal-music jibqa' wieħed ċentrali għall-istruttura preżenti. Il-music kompla jibni fuq dawk l-istrutturi li kienu suċċess fi żmien qabel id-dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Bis-ħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea, il-music issewa wkoll forum ta' konsultazzjoni dwar dak li kien qed jiġi propost mill-Unjoni Ewropea. Fawwissu tal-2008 beda jiltaqa' il-core group tal-music. Il-core group jikkonsisti f'27 membru sabiex jassigura r-rappreżentazzjoni tas-setturi kollha tas-soċjetà Maltija. Jinkludi rappreżentanti tal-Gvern, tal-Korpi Kostitwiti, tas-soċjetà ċivili u tal-partiti politiċi, dan minbarra esperti indipendenti nominati mill-Gvern. Il-core group iddiskuta bosta suġġetti li għandhom implikazzjonijiet nazzjonali bħal politika tal-immigrazzjoni għall-Ewropa, l-ugwaljanza, is-saħħa u s-sigurtà għan-nisa ħaddiema tqal, il-pjan tas-sigurtà tal-enerġija, il-programm leġislattiv ta' ħidma tal-Kummissjoni 2009, il-prioritajiet u l-programm ta' ħidma tal-Presidenza Ċeka, il-ħsejjes ambjentali, strateġija Ewropea dwar it-trasport marittimu, il-ħtieġa ta' ħil ġodda għal xogħol ġdid u l-adattament għall-bidla fil-klima. F'Novembru 2008 saret sejħa l-espressjoni ta' interess mill-organizzazzjonijiet tas-soċjetà ċivili. Kollox twaqfu disa' kumitati settorjali. Kumitat biex jiddiskuti affarijiet ġenerali, l-oqsma ekonomiċi u finanzjari, il-ġustizzja u affarijiet interni, ix-xogħol, politika soċjali u saħħa, il-kompetittività u affarijiet tal-konsumatur, trasport, telekomunikazzjoni u enerġija, l-agrikoltura u s-sajd, l-ambjent u l-edukazzjoni iż-żgħażagħ u l-kultura. Kumitati settorjali li jinvolvu aktar minn 196 persuna minn 45 organizzazzjoni differenti. Bla dubju, proċess ta' konsultazzjoni wiesa'. Il-kumitati jiltaqgħu b'mod regolari, xi wħud minnhom darba fix-xahar. U l-uffiċjali inkarigati jeħtossib li kull ġimgħa jibgħatu lill-membri tal-kumitat u lil dawk interessati aġġornamenti mqasra dwar żviluppi fl-Unjoni Ewropea f'dak il-qasam partikolari. Dan is-servizz qed jgħin biex il-membri jkunu kontinwament aġġornati dwar dak li kien qed jiġri fil-qasam tagħhom fl-Unjoni Ewropea. Barra minn hekk isiru wkoll għata konsultazzjoni ma' entitajiet li għandhom interess fi żvilupp partikolari. Imma li ma jagħmlux parti mill-istruttura diġà msemmija. Fondi. Rwol ġdid li ngħata lill-music huwa dak li jagħti appoġġ dwar il-programmi ta' fondi mill-Unjoni Ewropea. F'Novembru tal-2008, it-taqsima tal-fondi fi dan il-music bdiet tagħti assistenza lill-kunsilli lokali biex jingħataw l-informazzjoni kollha meħtieġa dwar il-programmi tal-Unjoni Ewropea u tassistihom ukoll fil-preparazzjoni tal-applikazzjoni. Ma nixi ngħidu, bosta kunsilli lokali u organizzazzjonijiet mhux governattivi qed jibbenefikaw mill-għajnuna kbira li joffri l-music f'dan il-qasam, peress li qed jassisti bosta kunsilli lokali u għaqdiet mhux governattivi biex japplikaw għall-fondi mill-Unjoni Ewropea. Barra minn hekk, bisħab ma' bosta entitajiet risqet applikazzjonijiet għal numru ta' proġetti fosthom Konferenza Internazzjonali f'Malta dwar il-ġemellaġġ tal-ibliet, Programm ta' taħriġ dwar l-immaniġjar tal-proġetti u sistema ta' finanzjament tal-Unjoni Ewropea għall-Kunsilli Lokali, flimkien mal-MCSD it-taqsima fondi fi ħdan il-music resqet kampanja ta' informazzjoni u numru ta' azzjonijiet mifruxa biex jaqanqlu kuxjenza dwar il-politika tal-Unjoni Ewropea u biex ikattru l-partiċipazzjoni lokali. Mal-Kumitat tal-Istudji Ġudizzjarji applikat biex torganizza konferenzi dwar il-liġi tal-kompetizzjoni tal-Komunità Ewropea għall-imħalfin, maġistrati u assistenti ġudizzjarji. Barra dawn l-inizjattivi, din it-taqsima tassisti fil-mili ta' dejjem jikber ta' applikazzjonijiet għall-programmi ta' fondi tal-Unjoni Ewropea varji. Fost dawn il-programm Europe for Citizens, il-programm Youth in Action, il-programm MED, il-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali, il-Fond Soċjali Ewropew u l-Fond Ewropew għall-Agrikoltura u l-Iżvilupp Rurali. Isiru wkoll bosta laqgħat individwali ma' kunsilli lokali, qaqdiet mhux governattivi u entitajiet tal-Gvern.
Il-music ħejjiet ukoll abbozz dwar fond ta' kofinanzjament għal kunsilli lokali biex ifittxu biex jibbenefikaw minn programmi ta' finanzjament mill-Unjoni Ewropea. Ħadmet ukoll biex għall-ewwel darba ġie varat fond ta' kofinanzjament ieħor, din id-darba għall-laqdiet mhux governattivi. Fond Soċjetà Ċivili. Wara proċess ta' konsultazzjoni mal-core group tal-music, ġew riveduti l-għanijiet u l-metodi ta' kif jiġi utilizzat il-fond ta' soċjetà ċivili li kien twaqqaf qabel ma' Malta ssieħbet fl-Unjoni Ewropea biex jgħin l-organizzazzjonijiet ta' soċjetà ċivili u l-membri tagħhom ikunu aktar intizi dwar l-Unjoni Ewropea. Il-ħsibu li llum dan il-fond jiservi kemm biex organizzazzjonijiet ta' soċjetà ċivili jissieħbu federazzjonijiet u assoċjazzjonijiet Ewropej u jieħdu sehem fil-laqgħat tagħhom, kif ukoll bħala fond ta' kofinanzjament għall-organizzazzjonijiet tas-soċjetà ċivili, meta jiġu biex applikaw għall-programmi tal-Unjoni Ewropea. Fil-bidu ta' Marzu, il-Music iffirma ftehim għall-Kummissjoni Ewropea li permezz tiegħu il-Music sar l-entità intermedjarja fl-utilizzar tal-fondi tal-Kummissjoni għall-implementazzjoni ta' pjan konġunt ta' komunikazzjoni maqbul bejn il-Gvern Malti, il-Kummissjoni u l-Parlament Ewropew. Dawn il-fondi ammontaw għal 800,000 euro fuq 4 snin. Bla dubju, din l-ewwel sena mitwaqqif mill-ġdid tal-Music kienet waħda mill-aktar impenjattiva, kif ukoll sena ta' tiġdid u twelid ġdid. Sena li bla dubju għenet biex inkomplu nsaħħu dak li kenna u li setgħin biex inkomplu nibnu fil-ġejjieni.